L-ewwel jum tal-istaġun tax-xitwa ġab miegħu ir-riħat qawwija b'saħħa ta' Riefnu. Kelliem d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili qal lil News illi kawża tal-irjiħat qawwija li laqtu l-Gżejjer Maltin tqaċtu numru ta' siġar f'diversi lokalitajiet differenti. Kawża hekk parti minn triq il-Wied ta' Birkirkara kellha tingħalaq wara li siġra li kellha xieren ta' snin sfad vittma tar-riħ qawwi. Min informazzjoni li kiseb News jidher li aktar kmieni matul il-jum daħal rapport ant il-Pulizija li hemm xi frijaj qed jostakolaw it-triq. Kien għalhekk li l-Pulizija ta' Traffiku ndbagħtu fuq il-post sabiex jidderriġu traffiku. Ġara iżda li jekk kif wieħed mill-uffiċjali niżel minn fuq il-mutur, siġra minnhom inqasmet b'konsegwenza li niżlet fuq il-mutur u numru ta' karozzi oħra li kienu għaddejjin mit-triq. Fortunatament ħadd minnhom ma ndarab. Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kellu ħidma intensiv oħra sabiex jiċċallaq numru ta' karozzi li kienu parkjati fl-inħawi tal-foss fil-Belt Vallezza. Dawn l-akwati li jagħtu għal port ta' Marsamxett huma sinonimi ma' dan it-tip ta' riħ, kif aktar kmieni din is-sena numru ta' karozzi kienu nġarru mill-baħar b'konsegwenza li wħud minnhom waqgħu għal isfel wara li tkaxkru mal-ilmijiet. Rapport tal-Uffiċċju Meteoroloġiku tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta jindika li matul il-jum tal-ħamis f'ċerti postijiet ta' Malta li rieħat kważi laħqu il-100 km fis-siegħa. L-irjiħat mistennija jibdew jitilfu mis-saħħa tagħhom matul il-lejl u minn qawwa ta' forza 8 għal 9 li jfisser ukoll ġieħ ta' ras għas-sajjieda u l-baħara, il-ġimgħa mistennijhom fuq b'saħħa ta' forza 4 li jfisser riħ moderat.